Il-Qorti Ċivili preseduta mill-imħallef Joseph Zamit McKean ħatret avukat u awditur bħala amministraturi proviżorji tal-Isptar San Filippu wara li l-Bank HSBC fetaħ rikors kontra l-grupp The Golden Shepherd. Dak li kien kandidat tal kap nazzjonalista Frank Portelli huwa l-unika direttur fuq l-isptar li għalaq il-bibin tiegħu 8 snin ilu wara dejn kbir li akkumula. Il-bank fetaħ ir-rikors wara li fil-medja ħareġ li Frank Portelli waħdu kien offra l-użu tal-isptar lill-gvern minħabba l-imxija tal-coronavirus. Il-bank li għandu każ separat mal-kumpanija tal-isptar dwar xolliment u likwidità talab biex Frank Portelli ma jkunx waħdu u jkun hemm min jarbel id-deċiżjonijiet li jittieħdu. Fil-fatt il-qorti qalet li f'da żmien delikat ix-xogħol ta' direttur waħdu għandu jiġi skrutinizzat minn amministraturi oħra. Għalhekk l-imħallef Joseph Zamit McKean ħatar lill-avukat John Gauci u l-awditur Noel Mizzi bħala amministraturi ta' dan l-isptar, bl-ispejjeż għal dan jintrefu mill-bank. Il-qorti ordnat li kull ftehim li rigwardja l-Isptar San Filippu għandu jitressaq minn Frank Portelli u l-amministratura l-approvazzjoni tal-qorti. Fin-nuqqas ta' dan il-ftehim ikun null u bla effett, irrimarkat il-qorti. Raġel ta' 38 sena minn Ħażabbar ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti fuq argument li kellu ma' martu. Il-każ ġara l-4 wara nofsinhar fiż-Żurrieq u ġie akkużat li għeddet lil martu. Il-koppja għaddejja bi proċess ta' separazzjoni u wieġeb mhux ħati għall-akkużi. Il-qorti tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €150 u garanzija personali ta' €4,000 u jiffirma fl-asta darbtejn fil-ġimgħa. Inħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Għall-akkużat der l-avukat Ismail Bsajla. Borvijoj Senknovic ta' 34 sena mill-Kroazja residenti r-Rabat ingħata l-ħelsien mill-arrest. Fil-25 ta' April huwa tressaq il-qorti u nżamm arrestat wara li kien ġie akkużat bi vjolenza domestika u li darrab ħafif lill-persuna. Wara ġimgħa u nofs arrestat u għamel talba l-ħelsien mill-arrest. Bil-Maġistrat Doreen Clark tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €1,000 u garanzija personali ta' €5,000. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.